Kull fejn dort illum madwar Malta m'għawdex, sibt Maltin u għawċin determinati li jerġgħu jabdu triq ta' normalità. Hekk qal il-Prim Ministru fil-bidu ta' indirizz meta żar iż-żona residenzjali tal-Kamrata fil-Belt f'jum il-ħaddiem. Bil-familji fis-sigurtà ta' djarhom libsin il-maskri fil-gallerija mżejna bil-bnadar Maltin, il-Prim Ministru mexxejla Burista Roberta Bela u martu Lidja Bela sellmu lin-nies u nataw laqgħa sabiħa. F'pandemija tajna lil kulħadd u ma ħadna lil ħadd għal il-Prim Ministru li semma miżuri li ħall-Gvern f'pakketti tajnuna u l-akbar budget fl-istorja. Semma żieda fil-pensjonijiet u Children's Allowance u qal li l-Gvern flok mexa politika ta' austerità saħħaħ il-ħaddiem u illi ingħataw il-vouchers u li dalwaqt se jingħata rawn ieħor biex jagħtu stimolu ekonomiku qawwi. F'mument ta' sfidi ekonomiċi morna bl-ikbar budget fl-istorja ta' dan il-pajjiż fejn ir-ruħ soċjali tagħna, ir-ruħ soċjalista tagħna ħabtet fuq in-naħa tal-ħaddiem u għalhekk li żidna il-pensjonijiet. Żidna Children's Allowance ukoll. Qed ninvestu rekord fil-housing soċjali. Tajna refunds. Qassamna l-vouchers u se nerġgħu nqasmu il-vouchers daqt. F'kelma waħda qed ninvestu fin-nies. Għax dak li jimmarka kull gvern tal-Partit Laburista. F'pandemija tajna lil kulħadd u ma ħadna xejn mingħand ħadd. Il-Prim Ministru qal li minħabba l-pandemija flok inġbarna l-koll flimkien il-belt illum ġiju fost in-nies illi segwewh fis-sigurtà ta' darhom. Fim il-ħaddiem li n-nies qalilhom illi qed iwasslilhom messaġġ ta' kuraġġ u ta' ringrazzjament għas-sagrifiċċji illi wettqu. Qal illi bis-sagrifiċċju kollettiv ipproteġejna lil ħaddiem. Semma kif ir-ruħ soċjali tal-Gvern ħabtet fuq in-naħa tal-ħaddiem. Dr. Bela qal li ju u martu għandhom bosta tifkiriet ta' ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju. Iżda saħaq li qatt jasal żmien meta nerġgħu niltaqgħu fil-pjazzezz u jkollna tifkiriet oħra. Il-Prim Ministru saħaq li il-messaġġ tal-lum f'jum il-ħaddiem huwa li f'Malta hawn gvern li jinvesti fil-ħaddiem, jgħin iż-żgħir, isaħħaħ lin-negozji u jmexxi lil Malta il quddiem. Nagħtikom il-kelma tiegħi iżda li t-tifkiriet il-kbar għad irridu nagħmluhom flimkien. Għad jasal iż-żmien li nerġgħu niltaqgħu fil-pjazzezz fejn nerġgħu ninġabru bl-eluf iva biex niċċelebraw. U dakinhar se jibqa' jkollna l-istess messaġġ ċar u konsistenti li naħdmu għaż-żgħir, li nsaħħu n-negozji, li nkomplu ninvestu f'pajjiżna biex nibqgħu mexjin b'saħħitna il-qudiem.